kellhom ikunu l-Partit Nazzjonalista u l-Midja Indipendenti biex il-Ministru tal-Ġustizzja Edward Zammit Lewis jikser is-silenzju dwar l-Avukat Charles Merċieqa li għadda mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali għad-diviża ta' Jorgen Fenech f'kawża kostituzzjonali li Fenech fetaħ kontra l-istess Avukat Ġenerali. Il-bidla minn xogħol għal ieħor seħħet f'temp ta' 19-il siegħa. Iżda dwar dan, il-Gvern ta' Roberta Bela qal biss li kienet deċiżjoni insensittiva. Fis-qarija, il-Ministeru mexxi minn Edward Zammit Lewis qal li jħossu diżappuntat u li kellha tkun id-ditta legali li mar jaħdem magħha l-Avukat Merċieqa li kellha taġixxi b'kawtela. Fanqas minn 19-il siegħa l-Avukat Merċieqa iben ex-segretarju parlamentari fil-Gvern Laburista ta' Joseph Muscat irriżenja mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, ħallas in-notice period u beda jidher għal persuna li jinsab akkużat b'kompliċità fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Ħafna ddeskrivew dan kollu bħala konflitt ċar ta' interess, anke minħabba suspetti li l-avukati fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali setgħu ġew influenzati mill-Avukat Merċieqa fil-każ kontra Jorgen Fenech. Il-Ministru Zammit Lewis kien missieden mill-Partit Nazzjonalista fis-qarija maħruġa mill-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi biex iserraħ moħħ il-poplu billi jgħid meta beda l-kuntatt bejn l-Avukat Merċieqa u Jorgen Fenech kif ukoll kif ħalla dan jiġri. Il-pass li għamel Charles Merċieqa jħasseb lil ħafna wkoll minħabba li bħala parti mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u kellu aċċess għal dokumenti, provi u anke xhieda konfidenzjali fil-każ dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista staqsa lill-Ministru tal-Ġustizzja x'passeħa biex dan ma jsirx u jevita dannu irreparabbli għal proċess tal-ġustizzja.